Il-Partit Laburista jinsab fi stat konfuż Babela jfittex biex isalva ġildu milli ħares l-interessi tal-pajjiż. Din hija d-dikjarazzjoni tal-editur tal-ġurnal The Malt Independent kif spjega li r-riżultat elettorali ta' 8 ta' Ġunju kellhom impatt sostanzjali fuq il-Labor aktar milli kien maħsub inizjalment. L-editur insista li wara xar snin ta' tmexxija relattivament komda, mid-9 ta' Ġunju l-Partit Laburista spiċċa taħt xokk bit-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Labor, partikolarment il-mexxej Robert Abela, qed iqajmu diversi mistoqsijiet. Fl-editorjal intqal kif aktar ma jgħaddu l-jiem aktar Robert Abela qed jidher li mhux kapaċi jżomm kontroll deċiżjonijiet meħuda baġla, deċiżjonijiet li jmorru kontra klimu stess kif qed jittanta jerġa' jikseb il-fiduċja fil-Gvern u l-Labor innifsu. Kawża ta' din l-attitudni u l-U-turns waħda wara l-oħra, l-editur sostna li qed inaffar l-istess nies li qed ipoġġu ma' ġenbu fil-kabinett kif qed jaraw illi ċertu mġiba aktar qed timbotta lill-elettorat milli tiġbdu. Filwaqt li l-editur saħaq illi ċertament dak li qed jiġri fil-qrati Maltin qed jaffettwa reputazzjoni tal-Labor fost oħrajn bl-eks Prim Ministru u predeċessur ta' Bela Joseph Muscat akkużat bi frodi u ħasil ta' flus, hemm ħafna aktar skandli illi taw daqqa lill-Partit Laburista. Fl-aħħar xhur il-Partit tal-Labor feġġewlu l-iskandli tal-benefiċċji soċjali, tal-liċenzji tas-sewqan u issa tal-ID cards folots, fost diversi oħrajn. Bl-editur jisħaq illi Robert Abela jinsab mitluf bl-attitudni tiegħu wara 8 ta' Ġunju sejra mill-ħażin għall-ar. L-editur insista li d-deċiżjonijiet li qed jieħu Abela aktar donnom qed isiru biex isalva ġildu u l-partit milli biex iħarsu l-interessi tal-pajjiż. Ir-ritorn ta' Rosjen Kutajer fi grupp parlamentari Laburista hija deċiżjoni minnhom kif fix-xhur illi għaddew Abela kien għamilha ċara illi kien se jilqaħħa lura la darba tagħmel apoloġija. Madankollu, għalkemm din l-apoloġija qatt ma waslet, xorta waħda kellu jaċċetta lura qisu qatt ma ġara xejn. L-editur insista li huwa ċar illi Robert Abela kellu jbaxxi rasu u jċedila. Fil-waqt li saħaq li d-deċiżjoni biex il-Labor ibiddel l-istatut tiegħu biex jakkomoda kandidati għad-deputy leadership hija taħwida kbira, illi kollox jiddependi skont l-aptit u mhux fuq il-prinċipji. Fl-editorjal jintqal illi din il-bidla waslet wara illi l-Abela qal illi se joħroġlu Jason Mikallef minn flok jingħata kariga bħala delegat speċjali biex jara illi jitwettaq il-manifest elettorali, kariga illi anke l-editur tal-Independent insista li se tkun qed taħbad u xekkel mar-responsabilità tal-Ministru Stefan Zrinzot Soppardi. Finalment, l-editur saħaq li dan kollu juri illi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista hemm stat ta' konfużjoni qawwija li ma taħwit donnu se jkompli għaddej għal qbija tas-sajf kollu.